4,000 familja Maltija Wawċija li huma l-aktar fil-bżonn ser jibdew jirċievu l-aktar għajnuna bażika, ser jitqasmilhom ikel b'xejn. F'konferenza tal-aħbarijiet kien spjegat kif dan ser isir permezz tal-Fond tal-Għajnuna Ewropea għal persuni l-aktar fil-bżonn li huwa kofinanzjat mill-Unjoni Ewropea. Familji eliġibbli jridu jaqgħu taħt kategoriji speċifiċi sabiex jingħataw l-għajnuna. L-ewwel tqassim ta' ikel ser isir bejn it-18 u t-22 ta' Jannar li ġej u t-tqassim isir kull kwart tas-sena. Kull pakkett ta' ikel jiżen 15 kilo u fih hemm 13 il-prodott ta' ikel li huwa tajjeb għas-saħħa bħal ċereali, ħalib, ħaxix u tadam tal-bott. Dawk li huma l-aktar vulnerabbli ser jingħataw kaxxa supplimentari b'10 kilo oħra mill-istess ikel. Il-pakketti tal-ikel ser jitqasmu minn 16 ċentru f'Malta u mix-Xewkija Għawdex. Madwar 40 persuna miċ-ċentri LEAP u ħaddiema tal-Fondazzjoni għas-Servizzi tal-Ħarsien Soċjali ser jassistu fit-tqassim tal-ikel lil min hu eliġibbli. Kien spjegat kif dawk li jibbenefikaw mill-programm jirċievu ittra bil-quddiem li tinformhom li huma eliġibbli, kif ukoll jiġi indikat lilhom iċ-ċentru, id-dati u l-ħinijiet minn fejn jistgħu jiġbru l-pakketti tal-ikel. Waħda mill-għanijiet tal-Istrateġija Ewropea l-2020 hija tnaqqis tal-faqar u l-esklużjoni soċjali. L-informazzjoni ser tkun disponibbli f'kull ħin għal dawn il-familji, bil-għan li ma jiġux mejjuna b'ikel biss, kif spjega l-Ministru għall-Familja u Solidarjetà Soċjali Michael Farrugia. Waqt li qed jingħataw il-pakketti se jkun hemm persuni bl-iskema ta' outreach il nkun nistgħu intuhom diversi pariri kif jistgħu jqumu fuq saqajhom, kif jistgħu jimxu l qudiem fil-ħajja u jkun jistgħu jgħixu mbagħad ħajja aħjar jekk jieħdu diversi pariri u inċentivi wkoll qed jagħti l-Gvern, diversi inċentivi biex jitlu l-persuni fid-dinja tax-xogħol. Il-Ministru spjega li din l-iskema hija differenti minn dik li kienet titħaddem qabilha, meta persuni kienu jingħataw ikel żejjed minn madwar l-Ewropa. Din id-darba l-ikel huwa bħal dak li wieħed isib fuq l-ixkafef tal-ħwienet huwa mqassam b'mod personalizzat biex jinqata' l-abbuż. Il-lista ta' dawk eliġibbli ser tkun irregolarizzata b'għaqal.